Il-Partit Nazzjonalista għadu mingħajr deċiżjoni dwar Dr. Consuelo Scerri Herrera, innominata imresqa mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern għal kariga ta' Prim Imħallef. Permezz ta' ittra li bagħat lill-Prim Ministru, il-kap tal-Oppożizzjoni Elix Borg ammetta li fil-grupp parlamentari tiegħu m'għandux qbil fuq in-nominat tal-Gvern jiġifieri l-imħallef Scerri Herrera. Fl-aħħar jiem ħareġ kif Borg qed iħalli lid-deputati tiegħu stess fil-għama tant li mhux jiddiskuti ismijiet min-naħa tiegħu u minflok qed jiddiskuti min għandu ikun prim imħallef ma' avukati qrib il-Partit Nazzjonalista kif żvelat il-Gazzetta illum il-ħadd li għadda. Dawn huma dawk qrib l-Aqda Repubblika, Jason Azzopardi u Edward De Bono. L-erba' filgħaxija One News vela kif il-Kap Nazzjonalista Elix Borg sieħ b'urġenza laqgħa tal-grupp parlamentari wara l-inkixef. Sorsi mill-Partit Nazzjonalista stess qalu lil One News li dan ħoloq rabja mad-deputati tiegħu u sansitra għaddowlna messaġġ iċċirkolat fuq WhatsApp bejn id-deputati nazzjonalisti. Minkejja dan jirriżulta li fil-laqgħa tal-grupp parlamentari reġa' ma semma l-ebda isem mill-kap għal kariga ta' Prim Imħallef waqt li qalilhom għal aktar minn darba biex iħallu din il-kwistjoni fideh. Fil-laqgħa l-ex-kap Bernard Gregg kien fost dawk l-aktar voċiferi li tkellem dwar il-leak lil One News u sansitra talab investigazzjoni dwar min qed joħroġ l-informazzjoni mill-grupp parlamentari. Sanettant fuq il-gażin ta' Ġon Mallija fejn kien għadu kemm ġie intervistat eżatt qabel Borg mhux biss ikkonferma l-leak li żvela One News iżda wkoll qal li se toħroġ stqarrija wara l-laqgħa tal-grupp parlamentari meta mistoqsijek u se appoġġja l-isem imressaq mill-Gvern dak ta' Dr. Scerri Herrera. Issa l-lejla fil-grupp parlamentari ħanejdilhom il-karti kollha u mbagħad illejla noħorġu stqarrija bid-deċiżjoni tagħna. Iżda wara li l-laqgħa spiċċat ma ħarġet l-ebda stqarrija b'konferma li l-grupp parlamentari nazzjonalista kien inkonklusiv u mifrud fuq din il-kwistjoni.